F'ċerimonja li saret fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tad-Donaturi tad-Demm, il-President ta' Malta George Vella ta' rikonoxximent lil numru ta' irġiel li taw minn tal-inqas 100 donazzjoni tad-demm u lil numru ta' nisa li taw minn tal-inqas 50 donazzjoni tad-demm matul ħajjithom. Fil-Palazz Verdala l-President iddeskriva dan il-ġest bħala qotja ta' tama tal-ħajja l-pazjent li kellu bżonn id-demm u għall-familja tiegħu kollha. Il-President qal li huwa kburi li f'pajjiżna hawn qatt kbir li huma donaturi regolari li ma jistennewx li jiġu majta biex imorru jagħtu d-demm iżda li jagħmlu dan minn jeddhom. Fid-dawl ta' dan il-President ħeġġeġ li eluf ta' pazjenti li ta' kull sena jirċievu d-demm fl-isptarijiet ta' Malta u Għawdex biex jindirizzaw messaġġ ta' ringrazzjament lid-donaturi ta' d-demm permezz ta' kortolina li jibatu fiċ-ċentru tal-għoti ta' d-demm. U appellaw wkoll għal aktar dixxilpina personali minn kull min juża it-toroq sabiex ma jseħħux inċidenti li jħallu impatt fuq ir-riserva ta' d-demm. Waqt li sellem ix-xogħol imprezzabbli li jsir fiċ-Ċentru Nazzjonali tat Trasfusjoni tad-Demm li jagħti servizz kontinwu professjonali, il-President appella lil daw kollha f'saħħithom biex jersqu lejn iċ-ċentru u jsiru donaturi regolari.